Il-gap bejn is-sinjur u l-fqir fl-aħħar snin kompla jikber. Ek sostna Father Hilary Tagliaferro waqt intervista li tal il-programm On Air li se jixxandar l-erba fil-għaxija fuq Net Television, prezentat mill-ġurnalist Francesco Catania. Father Hilary qal li meta pajjiżna jiġi paragunat ma' oħrajn, wieħed ma jistax jiġħad li hawn il-ġid, iżda xorta waħda insista li l-progress kompla jistana lis-sinjur iżda l-fqir għadu jgħix fil-faqar. Nirringrazzjaw il-mambil li kien hawn il-ġid, u hawn il-ġid, sewa paragun ta' pajjiżi oħrajn, u anki pajjiżi oħrajn. Però ħolqu l-problema ta' gap illi min kellu ħafna flus kompla jżid ma' dak li kellu, min kien maqtuħ baqa jinżel l-isfel. U allura il-faqar kiber. Father Hilary insista li fil-waqt li jiftakar il-faqar fi żmien il-gwerra, spjega li l-faqar u l-biża tal-lum hija qar għaliex fi żminijiet li qed ngħixu fihom ma tafx hekk se tkun kapaċi tibqa' tlaħħaq mal-kera jew iżżomm saqaf fuq rasek. Lum il-biża huwa kontinwu, il-biża li m'għandek saqaf, il-biża li titħallas il-kera triplu li kont ħallas qabel da, kontijiet lawnu lem, ġejjin u sejrin, ġifiri il-ġob li titlifa jew hija imdendla, qed tifhem, ġifiri llum il-biża u ikbar milli kien fi żmien il-gwerra. Fl-intervista hu jispjega l-ħidma kontinwa tal-Millennium Chapel b'mod partikolari matul dawn is-sentejn tal-pandemija. Żviluppat mbagħad imħabba l-faqar li beda jikber bil-mod il-mod, bdejna ngħinu, bdejna biftit, għal-bidu biftit familji, illum għandna 200 familja li ngħinu regolarment kull 15 blikel u affarijiet oħra ta' għajnuna. Ġifieri żviluppat ruħha bħala għajnuna bħala post ta' għajnuna soċjali u pastorali. Dan fil-waqt li jitkellem ukoll dwar il-passjoni tiegħu għall-futbol u l-progress fiż-żona ta' Paċeville mis-snin 80 s'issa.